Riċerka tal-Multi Study turi li madwar 6% tal-popolazzjoni Maltija l-aktar dawk ta' 50 sena l-fuq għandhom nuqqas ta' dawl f'għajnejhom it-tnejn, 24% għandhom nuqqas ta' dawl f'għajn waħda. Fost it-tfal u iż-żgħażagħ il-persentaġġi huma inqas, iżda l-isfidi jibqgħu reali u ta' kuljum. Kien għalhekk li tnieda proġett ta' dottorat fl-Università ta' Malta sabiex jifhem aħjar l-esperjenzi ta' tfal u adolescenti neqsin mid-dawl u kif fatturi soċjali jistgħu jiffaċilitaw l-inklużjoni jew joħolqu l-ostakli. Ħaġa li ħarġet ħafna fl-istudju li għadni kemm l-estate issa il-problema tal-bankini li persuni l-qsim mid-dawl ma jistgħux jużaw il-bankini għaliex mhumiex livelli u jkollhom l-ostakli fuqhom. Umbat inti tispiċċa tiddependi fuq xi ħadd biex iwasslek minn A sa B. Jekk m'hemmx ħadd mill-familja biex iwasslek tibqa' d-dar. Il-proġett qed jitwettaq mid-Dipartiment tal-Istudji dwar id-Diżabilità fih dan il-Fakultà għall-Benesseri Soċjali u jikkumplimenta studji eżistenti u riċerka mal-Malta Trust Foundation. Ir-riżultati mistennija jgħinu biex jiġu identifikati toqob fis-servizzi u fil-politika pubblika fosthom fl-edukazzjoni, l-impjieg, l-inklużjoni fil-komunità u l-għajxin indipendenti. Iċ-Chairperson tal-Malta Trust Foundation, Mary Louise Colero Preka, qalet li b'riċerka msejsa fuq l-evidenza u fuq id-drittijiet tal-bniedem jista' jiġi identifikat fejn hemm bżonn ta' aktar appoġġ u tisħiħ tas-servizzi fosthom dak tat-tagħlim tal-Braille għax fi klima jgħin ħafna li tfal u iż-żgħażagħ biex jimxu l-qudiem. Il-Braille għandna bżonn jiġifieri li jkun iktar mgħallem diġà l-fita qed tagħmel xi xogħol imma mbagħad aħna wkoll flimkien ma' organizzazzjoni oħra ħanippruvaw li niżviluppaw korsijiet li jkunu anke akkreditati u bekk allura jkunu iktar aċċessibbli għal kulħadd. Is-Segretarju Parlamentari Kita Zzopardi tkellem dwar l-avvanzi li għamlet Malta fl-aħħar snin fil-qasam ta' drittijiet tal-persuni b'diżabilità. Spjega li l-implementazzjoni effettiva ta' drittijiet elenkati fil-liġijiet teħtieġ għarfien dettaljat tal-bżonnijiet speċifiċi ta' gruppi differenti, inkluż persuni neqsin mid-dawl, sabiex il-politika pubblika tkun tassew inklusiva u bbażata fuq l-evidenza.